Ma' 29 immigrant ġew salvati mill-Forzi Armati ta' Malta u 5 oħra mietu waqt l-istess operazzjoni fl-Ibħra Maltin. Minn dawk salvati mill-inqas 8 kellhom jiddaħħlu għal kura l-Isptar Mater Dei. F'aġġornament lill-midja f'Xatt Ittiben, id-Deputat Kmandant tal-Armata Edric Zara spjega li l-inċident seħħ għal ħabta ta' 11:15 meta l-awtoritajiet Maltin ġew informati li kien hemm dgħajsa mobbija bil-migranti u li kienet tinsab 5 mil il barra miż-żolqor qrib il-Fish Farms. Fuq il-post mar mill-ewwel ajruplan tal-Forzi Armati ta' Malta li identifika l-pożizzjoni tad-dgħajsa. Billi kellna ajruplan tal-Forzi Armati qiegħed barra mal-ewwel intbagħat fil-lokazzjoni biex naraw u nivverifikaw l-informazzjoni li kienet daħlet. Infatti, ftit minuti wara, l-ajruplan tal-Forzi Armati ta' Malta individwa dgħajsa bl-immigranti abbord li bej wieħed u ieħor kienet ta' daqs ta' 25 pied b'ġiex muturi li din kienet miexja fid-direzzjoni lejn Malta u dan il-ħin kienet bej wieħed u ieħor 3 mili u nofs barra minn xtutna. Id-Deputat Kmandant spjega li kien hawn li l-Armata bagħtet lanċa tas-salvataġġ li waslet fuq il-post fi ftit minuti u bdiet tagħti l-assistenza. Billi l-Armata ħafna drabi jkollna lanċa fin-naħa t'isfel ta' Malta mal-ewwel intbagħtet biex tagħti l-assistenza immedjata tagħna. U hekk ftit minuti wara id-dgħajsa individwat id-dgħajsa tal-immigranti fejn mal-ewwel bdiet tagħti l-assistenza li kien hemm bżonn. Dan il-ħin id-dgħajsa tal-immigranti kienet qiegħda fil-Fish Farm l-iktar viċin ta' xtutna. Waqt l-Armata bdiet tagħti l-assistenza, sfortunatament, id-dgħajsa nqalbet u diversi persuni spiċċaw fil-baħar. Intqal ukoll li l-instabilità fid-dgħajsa li nqalbet kienet fattur peress li kienet mimlija bl-immigranti. Il-membri tal-Forzi Armati irnexxilhom isalvaw 21 persuna oħra li qed jinżammu fiċ-ċentru ta' detezzjoni tal Safi. 5 persuni tilfu ħajjithom u 8 oħra fosthom mara kellhom bżonn jiġu rikoverati. L-immigranti kienu ġejjin minn diversi pajjiżi fosthom is-Sirja, l-Eġittu, il-Ghana u l-Eritrea. Id-Deputat Kmandant żied jgħid li l-operazzjoni komplet anke wara biex jiġi assigurat li ma jkun hemm l-ebda persuna oħra maqbuda f'xi diffikultà fil-baħar. L-investigazzjonijiet ta' diversi entitajiet fosthom il-Pulizija għadhom għaddejjin. Dwar il-każ infetħet investigazzjoni mill-Pulizija u inkjesta mill-Maġistrat tal-Assa Viktor Għaxaq.